Għas-sitt sena konsekuttiva il-Fun Run tal-President se tibda bġirja mill-Palazz ta' San Anton imbagħad tkompli b'mixja minn Santa Venera għal Belt Valletta. L-attività se ssir fit-23 ta' Novembru u b'differenza mis-snin ta' qabel din is-sena inħolqu żewġ rotot ġodda li se jibdew fl-istess ħin. Rotta minnhom ser titlaq mill-Università u tgħaddi mill-Imsida fejn hemm jistgħu jingħaqdu l-istudenti tal-Junior College. Rotta oħra se titlaq min naħa t'isfel ta' Malta kif spjega aħjar iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Fun Run Mark Kutajjar. Pezz tal-ħarġiet li għaw koll rotta oħra fejn anke ħatilqaw koll lill-istudenti tal-MCAST u anke din ħatibqa' sejra wkoll biex kollha tlieta li huma jingħaqdu propju fil-bombi fejn jidħlu mal-President u mbagħad Sant'Anna għall-festa wkoll San Ġorġ. Bil mal-Kunsilli Lokali l-parteċipanti għandhom ukoll il-faċilità li jibdew il-mixja mill-lokalitajiet minn fejn se tgħaddi l-Fun Run. Dawk il-persuni li jixtiequ jużaw it-trasport pubbliku lura d-dar jistgħu jagħmlu dan billi jżidu donazzjoni ta' 50 ċenteżmu mar-reġistrazzjoni. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka appellat biex it-timijiet nazzjonali ta' kull dixxilpina sportiva jingħaqdu għal din l-attività. Appellat ukoll il-kumpaniji biex flimkien mal-ħaddiema tagħhom jagħtu sehmhom fil-Fun Run. Fuq kollox faħret l-involviment taż-żgħażagħ f'inizjattiva bħal din. Inizjattiva li flimkien moħrajn se żżid il-possibilità li l-Malta Community Chest Fund tgħin iktar persuni.